Kien is-16 ta' Ottubru tal-2017 meta ġiet detonata bomba li tpoġġiet fil-karozza ta' Daphne Caruana Galizia. Il-bomba splodiet ftit wara li kienet telqet mid-dar tagħha fil-bidnija. Minnu fih bdiet ħidma intensiva mill-Pulizija Maltija li nataw ir-riżorsi kollha li kellhom bżonn, inkluż għajnuna minn esperti internazzjonali bħall-FBI u mill-Interpol biex jinqabdu dawk li kienu wara dan id-delitt. Fl-4 ta' Diċembru tal-2017, f'operazzjoni komplessa li twetqet fil-Marsa f'Ħażebbuġ u f'Buġibba mill-Forzi Armati u l-Pulizija, ġew arrestati dawk li issa ammettew fil-qorti li fil-fatt kienu l-eżekuturi tal-qtil. 7 ġimgħat wara li kien seħħ il-qtil, il-Pulizija rresqet il-qorti 3 irġiel u akkużathom bil-qtil. Dawn kienu l-aħwa George u Alfred De Giorgio, magħrufin bħala l-Fulu Ċiniż rispettivament, u Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet li dakinhar li seħħ id-delitt Alfred De Giorgio kien stazzjonat flimkien ma' Vince Muscat il-bidnija. Fil-mument opportun huwa ċempel lil ħuħ George li kien fuq cabin cruiser fil-port il-kbir. Dan min-naħa tiegħu bat l-SMS lil-bomba li kienet poġġiet fil-karozza ta' Caruana Galizia biex splodija. Sadattant fl-20 ta' Novembru 2019, ftit il-barra minn Pembroke il-Forzi Armati waqfu l-jott tan-negozjant Jorgen Fenech milli jħalli pajjiżna għal ħabta tal-5:30 ta' filgħodu u arrestatu. Eventwalment huwa ġie mixli li kienu li ordna l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u qed jistenna li jgħaddi ġuri. Intant hekk kif issokta l-proċess biex issir ġustizzja fi frar tal-2021. Vince Muscat nata sentenza ta' 15 il-sena ħabs war li wieġeb li hu ħati tal-akkużi miġjuba kontrih brabta mal-assassinju. Nhar il-ġimgħa li għadda mbagħad George u Alfred De Giorgio ukoll ammettew il-ħtija tagħhom u ntbagħtu 40 sena ħabs wara ġuri ta' ġurnata. Barra minn hekk Robert Agius u Jamie Vella jinsabu akkużati li fornew il-bomba li qatlet lil Caruana Galizia. Hekk kif komplit issir ġustizzja ma' Malta u mal-familja Caruana Galizia, matul dawn il-5 snin il-Gvern kompla dej bir-riformi li kien beda sabiex meta ġifdat bit-tmexxija tal-pajjiż sabiex ikomplu jissaħħu l-istat ta' dritt, id-demokrazija u governanza tajba f'pajjiżna, riformi li ma kinux saru taħt amministrazzjonijiet preċedenti. Dan il-proċess inkluda riforma f'kif isiru l-ħatriet tal-ġudikatura, tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Ombudsman. Inqasmu wkoll ir-ruoli tal-Avukat Ġenerali u tal-Avukat tal-Istat. Issaħħet ukoll il-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIAU li tinvestiga każijiet ta' ħasil ta' flus sar xogħol kbir biex tissaħħar il-protezzjoni lill-ġurnalisti. F'intervista pubblika fis-Sunday Times, il-Prim Ministru Robert Abela mela ċara li l-proċess ta' riforma irrid ikompli u se jkompli. Sostna li mhux se jkun hemm l-ebda immunità jew impunità għal ħadd. Esprima wkoll id-determinazzjoni tal-Gvern li nibqgħu nitalmu l-lezzjonijiet minn dak li ġara u dan irid isir mhux biss billi jiġu emendati l-liġijiet sabiex il-ġurnalisti jiġu protetti aktar, imma wkoll billi jinbidlu l-attitudnijiet.